Malta ingħaqdet mal-kumplament tad-dinja fit-tisrima li ngħatat lill-vittmi tal-gwerra. Dan hekk kif il-ħadd il-pajjiżi tal-Commonwealth inkluż pajjiżna iċċelebraw jum it-tifkira. Għal din l-okkażjoni ġiet konċelebrata qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna, qudiesa li permezz tagħha l-pajjiż sellem il-memorja tal-vittmi kollha li mietu fil-gwerer fejn spikka s-simbolu tal-popi bil-lewn aħmar li jfakkarna fid-demm li xerdu is-soldati. Waqt l-omelija, Monsinjur Scicluna semma kif matul ħajtu Ġesu wkoll kien vittma ta' inġustizzja, iżda qal li jekk wieħed jagħżel is-sewwa m'għandux jintilef. Huwa saħaq li l-gwerra hija sitwazzjoni traġika għad-dinja li ngħixu fiha. L-Arċisqof qal li meta jkollu l-opportunità li jżur ċimiterji tal-gwerra u jara tant soldati ta' eta żgħira midfuna hemmhekk huwa jsaqsi għalfejn dawn iċaħdu mill-potenzjal li jgawdu l-ħajja. Kull meta ikolli ċans inżur wieħed miċ-ċimiterji għandna wkoll f'pajjiżna tal-vittmi tal-gwerer u ninnota l-età ċkejkna żagħżugħa ta' ħafna mis-soldati midfun hemmhekk. Nistaqsi lili nnifsi, imma dawn għaliex iċċaħdu miż-żożija tagħhom, mill-ħolm tagħhom, mit-tagħmiet tagħhom, mit-tħaddina tal-maħbubin tagħhom. Iċċaħdu mill-potenzjal li jkunu ġenituri, nanniet u bużnanniet. L-Arċisqof fakkar li f'dan il-jum magħruf internazzjonalment bħala l-Poppy Day kulħadd għandu japprezza l-fatt li l-pajjiż ibbenefika mis-sagrifiċċji ta' ħaddieħor sabiex il-ġenerazzjonijiet t'issa kif ukoll tal-futur ikunu jistgħu jgħixu ħajja tajba. Intant wara l-quddiesa segwiet ċerimonja ta' tifkira ħdejn il-monument tal-gwerra fil-Furjana fejn tqiegħdu kuruni tal-fjuri tal-monument mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u persuni distinti oħra. Il-Forzi Armati ta' Malta flimkien ma' organizzazzjonijiet oħra iffurmaw flimkien gwardja tal-Unur għal matul iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-kuruni. F'isem il-Partit Nazzjonalista tpoġġiet kuruna mill-Wip Nazzjonalista Robert Kutajjar.